It-bassir se jitwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Ejja Bett. Dejjem ilab b'mod responsabbli. Antonello Bellesselmilkom jagħtikom merħba għal 25 programm mis-sensiela It-Bassir. Il-futbol Ingliż fit-tmiem il-ġimgħa se jara l-ewwel numru tal-istaġun jiġi assenjat. Hekk kif nhar il-ħadd li ġej fil-5:30 ġewwa Wembley Stadium, Arsenal u Manchester City jiltaqgħu fil-finali tat-Tazza Carabao. Din se tkun finali bejn l-aqwa ġistimijiet li hemm bħalissa fil-kampjonat Ingliż. Għaldaqstant wieħed jistenna spettaklu, azzjonijiet u drama. Fil-fema tiegħi naħseb illi dan huwa l-ewwel ċans għal Arsenal illi jirbħu unur din is-sena. U minkejja l-fatt illi Manchester City fuq il-karta jista' jkun illi jkollhom skwadra aħjar, nemmen li bħalissa il-forma qiegħda fuq il-Gunners. Għaldaqstant interessanti naraw jekk Mikel Arteta jirnexxielu jolli t-tieni unur tiegħu bħala manager ta' Arsenal fis-sitt snin illi bħalissa ilu magħhom. Qabel din il-logħba fit-3:15 ftit metri bot minn dan il-ground ġewwa Tottenham Hotspur Stadium f'Londra stess, Tottenham Hotspur u Nottingham Forest se jkunu qed jisfidaw il-xulxin f'konfront dirett fiż-żona ħamra. Tottenham Hotspur attwalment jinsabu is-16 post bi 30 punt. Nottingham Forest pożizzjoni u punt inqas. Dan ifisser li din ħatkun sfida taħra ħafna għaż-żona relegazzjoni u min se jitlef ser ikollu iktar il-pressjoni fuqu. Kapaċi Spurs iġibu riżultati ħorutli wara draw miksub ġo Anfield, jew inkella se naraw il-Nottingham Forest jirbħu f'Londra u jwaqqgħu lil Spurs li fil-kwalità ta' skwadra li għandu wieħed jistenna aħjar jgħidu kollox, possibilment jispiċċaw mal-aħħar tlieta. Jina issa se naqfaw wara l-waqfa ta' riklami nisimgħu x'għandu jgħid Roberto De Brincat fuq is-Serje A u naraw il-kwoti illi l-isponsor tagħna Ejja Bett qiegħed joffri sewa l-futbol Ingliż kif ukoll il-futbol Taljan. Bħalma dejjem ngħidulkom aħna qed nippreżentawkom il-kwoti tal-isponsor tagħna Ejja Bett. Imma l-isponsor tagħna bħal dejjem qed iwassal messaġġ wieħed. Dejjem ilagħbu b'mod responsabbli u ħsieb ejjabet.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. ejjabet.com, dejjem ilab b'mod responsabbli. Milkom u nilqakom għal din il-parti mill-programm It-Bassir fejn illum se nitkellem dwar żewġ logħbiet mill-kampjonat Taljan tas-Serje A li se jkollna fit-tmiem il-ġimgħa. Iż-żewġ logħbiet huma Milan kontra Torino u Fiorentina kontra Inter. Milan kontra Torino, Milan wara r-rebħa fid-derbi li kellhom kontra Inter li reġgħet fetħet damit tagħhom li jistgħu jirbħu l-kampjonat Taljan. Fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet sofrew daqqa ta' ħarta kbira meta sofrew telfa barra minn darhom kontra Lazio, telfa li ovvjament ħadu pjeċir biha n-nerazzurri minkejja li dawn sfaw miżmuma f'darhom minn Atalanta. Dak li seta kien preludju biex Milan ikomplu inaqsu id-distakk mill-rivali ta' Inter spiċċa biex Inter minkejja ż-żelqa li kellhom xorta waħda kabru il-vantaġġ tagħhom għal 8 punti. Torino bil-bidla fil-coach bda versa jieħu post Baroni jidher li qabdu ritmu tajjeb fit-tmiem il-ġimgħa kisbu rebħa konvinċenti f'darhom kontra Parma u din nistennija li tkun logħba interessanti. Żewġ timijiet għandhom bżonn il-punti, Milan ovvjament biex iżommu ħajjin il-ftit tamiet li għandhom li jistgħu jagħtu sfida lill-Inter fil-waqt li Torino għandhom bżonn il-punti biex kemm jista' jkun ikomplu jitbiedu mid-żona tar-relegazzjoni. Ovvjament Milan jibdew favoriti f'darhom, però il-Wilja li kellhom kontra Lazio xejn ma tawgura tajjeb u ovvjament il-partari tar-Rossoneri jittamaw li l-Benjamini tagħhom jirritornaw lura r-rebħ biex tal-inqas iżommu il-pass ma' Inter.
Inter li kifet se jiltaqgħu kontra Fiorentina ġewwa Firenze logħba mill-aktar delikata minkejja li Fiorentina jinsabu fin-naħa t'isfel tal-klassifika din dejjem tkun logħba interessanti. Ovvjament Inter wara ż-żelqa li kellhom kontra Atalanta jittamaw li jirritornaw għar-rebħ, però din mhux tkun logħba faċli. Minnaħa l-oħra Fiorentina wara l-bidu diżastruż li kellhom irpiljaw xi ftit għalkemm xorta waħda għadhom f'periklu tar-relegazzjoni u għaldaqstant din il-logħba tal-inqas jittamaw li ma joħorġux b'idejhom vojta. Jiena l-tbassir tiegħi għal din il-logħba huwa dak ta' draw, għalkemm ovvjament Inter naħseb għandhom iktar ċans li jiksbu it-3 punti jekk ovvjament jipproduċu wirja pożittiva. Però li kelli nagħti tbassir tiegħi huwa dak ta' xejn b'xejn jew inkella draw. Nirringrazzjakom talli issegwu l-kontenut tagħna u nsemmilkom il-ġdid. L-aqwa esperjenza lokali fuq eabet.com. Ingħaqad magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat Tejja Bet. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli.